Biex wieħed jieħu sponsorships mill-Awtorità tat-Turiżmu kellu żewġ metodi, jew billi wieħed jagħmel użu mill-mezzi uffiċjali jew billi ikellem il-Lionel Gerada. Dan ħareġ minn dokument uffiċjali żvelat mis-sit The Shift News. Lionel Gerada huwa l-persuna li jieħu ħsieb il-budget ta' miljuni ta' euro bħala kap tal-avvenimenti fl-MTA. Huwa ngħata din il-kariga għolja fl-Awtorità tat-Turiżmu meta kien qiegħed jaħdem qrib ħafna tal-Partit Laburista u tal-Ministru tat-Turiżmu ta' dak iż-żmien Konrad Mizzi. Mijiet ta' applikazzjonijiet li ammontaw f'eluf ta' euro ta' sponsorships ħolqu kontroversja tant li bħalissa tkunu skrutinizzati sew mill-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi, il-PAC. The Shift News qal li numru ta' applikazzjonijiet kellhom dettall importanti nieqes l-isem tal-applikant għax minflok dawn kellhom miktub nota fil-ġemp li kienet tajt kellimna il-Lionel. Dan il-metodu deskritt bħala wieħed stramp ġibet l-attenzjoni ta' dawk kollha fil-PAC kif l-istess kumitat staqsa numru ta' domandi il-kap eżekuttiv tal-MTA Les Livella dwar in-nota li semmi il-Lionel. Id-deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami li jipparteċipa f'dan il-kumitat staqsa x'kienet ir-raġuni li fuq numru ta' applikazzjonijiet kien hemm din in-nota kif ukoll din in-nota x'kienet timplika eżatt. The Shift News irrapporta li kien hemm applikazzjoni għal sponsorship li l-ammont tagħha kien jammonta għal madwar 800,000 euro mill-MTA. Madankollu għadu mhux magħruf jekk din l-applikazzjoni ġietx approvata jew le. Sa nittant dwar din l-aħbar, il-Ministru tat-Turiżmu baqa' siket jekk hu se jieħu azzjoni fil-konfront ta' Lionel Gerada bil-Ministru Giulia Farrugia tirrifjuta li twieġeb numru ta' domandi tal-medja.